L-Istitut tal-Edukazzjoni nieda Rebranding, inizjattiva li tadbidu ċ-ċelebrazzjonijiet tal-10 anniversarju mit-twaqqif tiegħu. Dan l-istitut jipprovdi taħriġ għall-edukaturi permezz tal-informali u informali. Matul konferenza il-Kap Eżekuttiv Joanne Grima stqarret illi għalkemm sar tibdil viżwali, il-valuri tal-istitut se jibqgħu konsistenti ma' dawk tal-aħħar snin. B'dan ir-rebranding qegħdin ngħidu lis-soċjetà hemm barra li aħna qegħdin l-Institute mhux ħajamel plateau imma ħajkompli jiżviluppa, ħajkompli jikber, ħajkompli joffri iktar kwalifiċi, ħajkompli jkun ta' standard u ħajkun l-ewwel għażla għal dawk li jridu jagħmlu ġid lit-tfal kemm fl-edukazzjoni kif ukoll fil-professjonijiet kollha l-oħra li jagħtu servizz lil-well-being tat-tfal. Intant, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima saħaq illi f'dawn l-aħħar snin l-Istitut kellu rwol fondamentali għas-soċjetà. Żied illi dan l-istitut qed jagħti aktar għodda lis-settur edukattiv li permezz tiegħu jkompli jħajjar aktar edukaturi jtejbu l-ħiliet tagħhom. Attendew ukoll ix-Shadow Minister Justin Schembri kif ukoll l-eks Ministru Evarist Bartolo li taħt it-tmexxija tiegħu ġie stabbilit l-istitut. Biex jimmarkaw iċ-ċelebrazzjoni uffiċjali tal-istitut żerew siġra u twaħlet plakka kommemorattiva li tfakkar it-twaqqif tiegħu.